Dina irtis, dina lo, tal-akbar ħnina. Il-poplu Malti u bosta Kanadiżi selmu il-memorja ta' Enzo Guzman, hekk kif it-tlieta wara nofsinhar f'Toronto fil-Kanada sar il-funeral ta' dan il-kantant u xandar popolari Malti. Tul il-qudiesa tal-funeral fil-parroċċa ta' San Pawl f'Toronto li saret bil-biċċa kbira bil-Malti indaq kant minn Enzo stess kif kienet ix-xewqa tal-familja tiegħu. L-aħbar tal-mewt ta' Guzman il-ġimgħa li għaddiet nislet soba kbira f'ħafna Maltin li jiftakruh ikkanta diversi kanzunetti fosthom dawk bil-lingwa tagħna, uħud kompożizzjonijiet tiegħu stess, kanzunetti famużi bħal fil-Pjazza tar-Raħal, Inħossni kburi bik u L-Avukat tal-Karozzin. Enzo Guzman kellu imħabba li ma bħala lejn dak kollu li huwa Malta, iżda b'mod partikolari lejn il-lingwa u l-kultura Maltija, u kien jitkellem ħafna dwar l-importanza li l-Malti jiġi mitkellem kif suppost. Fl-2008 Enzo Guzman ingħata il-medalja għal qadi ta' Repubblika kemm mal-karriera tiegħu fix-xena mużikali u televiżiva kif ukoll fl-irwol tiegħu bħala attivist favur aktar donazzjoni tad-demm bil-kanzunetta oħra famuża tiegħu Għatini Pinta Oħra. Carmen Mart Enzo meta ħabbret il-mewt tiegħu permezz ta' post fuq Facebook qalet li huwa kien ħalla din id-dinja imdawwar minn familtu li kien jos bħala l-aktar ħaġa importanti fuq din id-dinja. U propju hekk ukoll kienet l-aħħar tislima li jingħata mdawwar minn dawk l-aktar eżis għalih fosthom martu u ż-żewġ uliedhom Joanna u Greta flimkien man-neputijiet li Enzo tant kien jos. Tal-qadfel wa ta' Ġesu